Biex jipprevenu reati ta' pickpocketing, l-uffiċjali tal-pulizija fil-komunità estendew ir-rondi tagħhom fil-bajjiet fejn anki hemmhekk qed ikunu viċin in-nies u jispjegawlhom dwar l-importanza li ma jħallux il-basktijiet miftuħin u weħidhom sakemm jinżlu jomu. One News segwa mill-qrib waħda minn dawn ir-rondi fil-bajja tal-Baluta f'San Ġiljan fejn kien hemm diversi turisti fuq ir-ramel li apprezzaw l-għarfien li bdew iqajmu l-pulizija. Fejn kien hemm basktijiet miftuħa, il-pulizija lquhom b'tikketta li taraf l-sit li saret mill-pulizija wara li ħallewhom miftuħin. Is-Surġent Mark Cremona spjega minn fejn nibtet din il-kampanja. Il-pulizija bdew jinnutaw ħafna basktijiet li qed jitħallew miftuħin u nidejna din il-kampanja sabiex nipprevjenu u nevitaw serq ta' basktijiet milli jkunu miftuħin ġewwa l-bajjiet. Aħna l-messaġġ tagħna jkun dejjem li nipprovaw nipprevjenu iktar reati milli jsiru u bekk il-komunità tkun iktar tista' tgawdi l-ispazji miftuħa b'moħħ iktar liberu u mistrieħ bil-preżenza tagħna fil-komunità. Is-Surġent spjega li kuljum jidħlu medja ta' 5 rapporti ta' pickpocketing fil-lokalità ta' San Ġiljan u appella biex kull min ikun vittma ta' serq jirrapporta. B'dak ir-rapport li jsir nkomplu nżidu il-rondi tagħna fejn qed isir ir-reat u għalhekk tiġi ħaġa naturali li nkunu qed nipprevjenu u anki dak hu l-iskop ta' din il-kampanja sabiex nipprevjenu milli jsiru aktar reati. Din il-kampanja hija inizjattiva oħra frott il-proġett tal-Pulizija fil-komunità li xarejn ilu ġie estis f'9 lokalitajiet oħra f'pajjiżna u li sa sentejn oħra għandu jkopri l-bliet u l-irħula Maltin u Għawċin kollha. Il-preżenza tagħna isservi ta' serħan il-moħħ, jiġifieri m'għadux dak iż-żmien fejn jaraw pulizija u jibżgħu, però b'dan il-proġett tal-pulizija fil-komunità qed inservu ta' serħan il-moħħ mhux biss għar-residenti li jgħixu fil-komunità imma wkoll għat-turisti li malli jiġu jieħdu pjaċir jitkellmu magħna u jaqsmu magħhom ukoll l-esperjenza tagħhom ġewwa Malta.